nirringrazzjakom li qegħdin hawn il-lejla u li qegħdin tisimgħu il-kelma, li ħadd tisimgħu il-kelma. Fatti kapitlu 5 naraw l-apostli jpoġġu dawk li kienu id-disċipli li nġabru ma l-apostli bdew jatfaw kollox fl-ġrejn l-apostli biex tikber l-ewwel knisja. U nimmaġina li l-istess irid jiġri biex tikber l-aħħar knisja. Amen. Alleluja. Nagħtu dak li l-mulej veru berikna bih. Nixtieq nirringrazzja lilkom, nixtieq nirringrazzja l-Ispiritu Santu li tani din il-kelma għalikom illum u nixtieqkom tqummu bil-wieqfa. Għaliex meta nqummu bil-wieqfa huwa qatt ta' qima lejn l-Ispiritu Santu qegħdin nonorawh l-Ispiritu Santu, qed nonoraw lil Sidna Ġesu Kristu. Missier Qaddis, nirringrazzjak missier ta' din il-kelma llum mulej. Li inti jogħġbok tagħtini mulej biex iwassal il-messaġġ lill-eżis mulej Qaddis Qaddisin tiegħek li inti mmarkajt bid-demm tiegħek mulej. Nitolbok missier biex din il-kelma tinżel fil-qalb tagħna l-koll mulej u tagħmel il-frott għall-glorja u t-tifħir ta' ismek f'isem Ġesu Kristu. Amen. Amen. Halleluja. Dan il-messaġġ semmejtu tifħir lill-Alla dejjem u kull imkien f'kull sitwazzjoni tal-ħajja. Għaliex fil-ħajja tagħna ngħaddu minn ħafna affarijiet li huma ta' niket f'din il-ħajja. Ngħaddu minn persekuzzjonijiet, ngħaddu minn imwiet, ngħaddu minn xkora ta' problemi. Nafu li għandna l-mulej magħna, però fija kollha hemm sigriet u li jien skoprejtu ma' żmien fis-sens li qed niskoprih, mhux skoprejtu għal kollox, qed naħdem fuqu. Il-mulej qed jallimni għaliex għax jiena dajjef bħalkom. F'kull sitwazzjoni, jekk ma jkollniex il-mulej magħna, amen, ma nistgħu nagħmlu xejn. Fil-fatt għal din it-tok il-lejla veru tlabtu u kienet veru malajr għaliex irċivejt biex naddi il-bira, ġifieri. Ma grazzi mulej, il-mulej u ħanin u grazzjuż. Immorru malajr fit-tieni Timotju, kapitlu 3, vers 1. Fit-tieni Timotju, kapitlu 3, vers 1. Ma dawn is-sitwazzjonijiet tal-ħajja jistgħu jkunu mart, konflitti familjari, mewt tal-eżistana, biża ta' x'qed jiġri madwarna bħalissa u anke persekuzzjoni. Nafu li aħna naduraw lill-Alla bil-fidi għalkemm ma narawhx. Amen. U rridu nagħtu qima bil-fidi. Nagħtu qima bil-fidi fil-mart. Anke jekk ma narawx. Nagħtu qima fil-konflitti familjari, anke jekk ma narawx. Nagħtu qima anke meta nkunu qed nitilfu l-eżis tagħna. Ħanarawha ftit ieħor ukoll li jien esperjenzajta. Halleluja. U l-mulej bit-tifħir tagħna ineħħilna dak l-ġieħ. Interessanti li ngħidu illi fit-tieni Timotju kapitlu 3 vers 1 insibu li kunaf dan ukoll illi fl-aħħar ijiem jiġu żminijiet imwera għax in-nies ikunu jħobbu lilhom infushom, jħobbu l-flus, faħħarin, gburin, dajja, ma jisimgħux mill-ġenituri, ma jroddux ħajr, bla tieba, il-mulej ma jridx li aħna nkunu ma roddulux ħajr, bla qalb, bla ħniena, kalunjaturi, bla rażan, kefrin, jobodu lit-tajjeb. U dawn aħna qegħdin ngħaddu minnhom bħala Kristjani u qegħdin imbagħtu fihom.
Għaliex, għax dawk ta' madwarna minn flok qegħdin iħeġġuna qed jagħmlu inna aktar diffiċli. Amen. U naraw ukoll parallelizmu mal-poplu ta' Iżrael. Meta l-poplu ta' Iżrael ġi msejjaħ biex meta Mosè ġi msejjaħ biex joħroġ lill-poplu ta' Iżrael minn ġol Eġittu, naraw illi fl-istorja meta mar l-ewwel darba biex joħroġhom il-Farawni ħrax. Il-xogħol tagħhom ħrax. Beda poġġa soprastanti fuqhom biex jabbuhom aktar bix-xogħol. U għaddew ukoll minn konflitti, għaddew minn persekuzzjoni, għaddew minn mart, miqtih il-qalb. Amen. Kulħadd qed jaqbdu l-kunċett u bħalissa għaddejjin aħna wkoll. Amen. Għaddejjin aħna wkoll. Naraw f'Eżodu kapitlu 1 minn vers 7 sa 13. Eżodu kapitlu 1 minn vers 7 sa 15. U li Iżrael kienu għamila u żedu bil-kotra u kotru u saru qawwin wis u l-art imtliet bihom. Issa s-sultan ġdid laħaq fl-Eġittu li ma kienx jaf il-Ġuzeppi u qal il-poplu tiegħu ara il-poplu ta' Ulit Iżrael u ma aktar waqwa minna ejjew ħanimxu bil-għaqal magħhom u ma joktrux aktar. Mela naraw il-Farawn jirrappreżenta lix-xitan. Allora x'qed jiġri? Ix-xitan qiegħed iġiegħel lil dawk ta' madwarna biex li jagħmlu inna diffiċli. Amen. Biex li jagħmlu inna diffiċli. Issa naraw f'Eżodu 3 minn vers 1 sa 12. Tolbu għalija l-ħwa xejn eġitat ukoll, halleluja. Amen. Nirringrazzjakom, halleluja, tal-imħabba li intom turu tal-paċenzja tagħkom. Halleluja. Eżodu kapitlu 3 vers 12. U qal tassew jien inkun miegħek. Tassew inkun miegħek u jkun sinjal għalik. Mela naraw li il-poplu ta' Iżrael Mosè irid joħroġ lill-poplu ta' Iżrael mill-Eġittu għal xiex biex ifaħħar lill-Alla u jqim l-Alla fid-deżert. Amen. Illum aħna msejħin ukoll biex nagħtu glorja lill-Alla fit-tifħir lilu kull imkien u f'kull sitwazzjoni. Amen. Irridu nagħtu tifħir anka meta ma nħossunix li għandna nagħtu tifħir. Għaliex? Għaliex il-qtieħ ta' qalb jiġi biex inti ma tersaqx lejn Alla. Ix-xitan jiġi biex aħna ma nersqux lejn Alla. U x'ġurnata kelli llum, m'għandix abtit niwershipja, m'għandix abtit infaħħar il-mulej. Għadek ma tafx, aziz ħabib, aziz ħija, aziz oħti, li x-xitan dan irid minnek. Li inti ma tfaħrux l-Alla, li inti ma tarax it-tajjeb kollu li Alla għamel għalik, u forsi għal dik is-sitwazzjoni waħda ma tqimux jew qed nistħi. Amen. Il-mulej irid tifħir il-ħin kollu. Il-mulej iridna ngħixu bit-tifħir, infaħruh. Amen. Fil-fatt il-kliem tifħir hemm 3 kelmiet li jintużaw bħala tifħir lil-mulej. Barak, to bless, halal li għandna hallelujah, praise, u yadaħ, to give thanks. Ħanaraw ukoll
kif nagħtu qima, kif nirringrazzjaw lil mulej. Amen. Aħna nagħmlu kollox bil-fidi, mhux bil-ħass. Amen. Aħna ma nimxux bil-ħass, aħna nimxu bil-fidi. L-Ispirtu qed jgħidilna biex aħna naduraw bil-fidi, anka jekk ma narawx. Darba niftakar kelli ħakimni Deni qawwi, niftakar, kien qrib il-miliet, kien da żmien, u literalment I was shivering, u kull ma kelli jiċċaqlaq huwa ħalqi, biss, ma stajt niċċaqlaq faħda ħaduni bl-ambulanza, però mid-dar, għax il-mulej tagħna lil-sien, mid-dar sal-isptar, infaħru l-mulej fl-ambulanza, jienu l-mara tiegħi, illum il-mara tiegħi. Infaħru lil-mulej, natu glorja lil-mulej. Avolja dal-ġisem kważi mejjed, tajjeb, imma xorta ħalli l-insini biex infaħru, biex nagħtih glorja. Aħna msejħin biex infaħru lil-mulej f'kull ħin u f'kull mument. Alleluja! U nixtieqkom li tgħixu din. Naraw kemm jieħu pjaċir Alla l-Missier meta aħna l-kol flimkien kollettivament infaħruh. Narawha f'Ġenesi kapitlu 2. Xi ħaġa li irċevejtu tal-għodu veru ħadd pjaċir. Nafu li Kristu qal it is finished. Amen. Mela kollox huwa mitmum. Xirid minna. Tifħir. Ġenesi kapitlu 2 naraw il-Missier ħalaq kollox. Hekk kienu mitmumin is-semewwiet u l-art u l-eżerċitu tagħhom kollu u fis-7 jum Alla temm xogħlu li x-xogħol tiegħu kollu li kien għamel u Alla birek is-7 jum u qazzu għax fih strieħ mix-xogħol tiegħu kollu li Alla ħalaq u għamel. Naraw li Alla l-Missier ħalaq kollox perfett, birek kollox u issa kollox qed ifaħħal l-Alla. U Alla qed jieħu pjaċir b'dik il-veduta li Alla ħalaq u qed jara kollox jagħtih qima, qed jara kollox ifaħħru. Amen. U qabbil din ma' tarbija. Meta tarbija titwielet u tew pjaċir biha, però l-ewwel tbissima ħadd ma jinsiha. L-ewwel tbissima dik it-tarbija qisha qed tgħidilha grazzi tal-li ġibtni fid-dinja. L-ewwel tbissima ta' dik it-tarbija. Amen. Kulħadd qed jifhem il-kunċett? Amen. Mela meta Alla ħalaq il-kreazzjoni tiegħu, qed jara l-kreazzjoni kollha tfaħru. L-istess issa, Kristu iridna li aħna infaħruh dejjem għax issa kollox lest. Kollox sar. It is done. It is finished. Amen. Issa kollox lest, aħna kull ma rridu nagħmlu u li nagħtuh qima f'dak kollu li nagħmlu. Alla illum jtinna biex aħna inqimuh, biex aħna nagħtuh glorja. Amen. Fil-fatt, jekk aħna ngħaddu Iżajija 61 vers 3, konna fid-dlamijiet, konna fid-dwejjaq tagħna, avolja għadna mdawrin bihom, iżda fil-qalb ġewwa Alla għamel trasformazzjoni. Naraw l-Ispirtu ta' Sidi l-mulej fuqi għaliex il-mulej dilikni biex ixandar l-Evanġelu lill-lumli, batni biex indewwi lil dawk ta' qalbhom maqsuma, moġuha biex inniedi l-ħelsien lill-imjasrin u hekk infaħruh. U niftaħ il-ħabs lil dawk li huma marbutin bit-tifħir ukoll iseħħ dan.
Amen, bit-tifħir ukoll, mhux bil-krib, bil-qrid. Nafu li ngħaddu minn biki, imma faħruh anke bidmuh f'għajnejkom, fid-dwejjaq f'qalbkom, faħruh għax hu jixraqlu t-tifħir tal-poplu tiegħu, halleluja. Sarurikom ukoll. Biex inniedi is-sena tal-grazzja, għandna grazzja bħal di. Irċevejna grazzja fuq grazzja, ejja ma nifqux infaħruh għal dejjem. Alleluja. Tal-mulej jum il-vendetta tal-latana biex infarrax lil dawk kollha li jibku, biex inferraħ lil dawk kollha li jibku f'Sion, biex nagħtihom gillanna flok irmiet, żejt ta' ferħ flok il-bis ta' vistu. Dan diġà sar. U nara ħafna Kristjani inkluż jien, kultant ngħaddu minn dawn l-affarijiet kollha u nkunu mdejqin. U xi dwejja għandi? Xi dwejja għandi? X'jiġifieri xi dwejja għandek? X'jiġifieri xi dwejja għandek? Għandek il-mulej miegħek kontinwament. Ġesu qal li jien aħjar nitlaq għalikom. Jaqblilkom. Għandna l-Ispirtu tiegħu dejjem magħna, infaħruh kull ma jrid. Exchange petitions for praise. Hallelujah. Amen. Exchange them. Qed naraw li flok irmiet żejt ta' ferħ, flok il-bis ta' vistu, l-mantel ta' tifħir, flok spiritu mitluq biex isejħilhom balluta ta' sewwa taħwil il-mulej ħalli jkun igglorifikat. Aħna lek qegħdin biex hu ikun igglorifikat permezz tagħna. Halleluja. Amen. Grazzi mulej. Efesin 5 vers 20. Ħanaraw għaliex aħna ġejna maħluqin u x'inhi ir-rieda tal-missier. Efesin kapitlu 5 vers 20. Troddu il-ħajr dejjem u ta' kollox. Tal-ħażin, il-ħażin mhux minn Alla jiġi. Kull ħaġa tajba, kull ħaġa perfetta, nieżla mingħand il-missier. Il-ħażin jiġi biex lilek aqarraq bik, biex lili aqarraq bija, biex lili iġġanni ingerger u ma narax il-glorja tal-Alla kuljum. Tafu li tgergiru għadnub u Alla jobodu? Tafu li meta ngergru ma nimxux bil-fidi imma b'dak li qed naraw? Dak li qed naraw qed jaffettwa l-fidi tagħna u qed iħassarna minn ġewwa, irċevejna spiritu ħanin, spiritu qaddis, spiritu glorjus u flok tifħir. Halleluja. Kontu tafu li Ġesu qabel ma mara s-salib faħħar lil Alla? Kontu tafu li żifen Kristu mal-apostli tiegħu? Kienu żewġ salmi li kienu jdoqqu u jisfnu. Tajjeb, qabel ma kienu jiċċelebraw il-Passover table. Zifnu u kantaw salmi. Kristu sejjer għas-salib, sejjer biex imut, sejjer biex jagħti l-aħħar qatra, faħħar lil Alla bis-salmi bħalma David qal. Halleluja. Amen. Mela meta ngħaddu minn paniku, minn żmien ta' paniku, minn żmien ta' dwejjaq, ma nħalluhx jaffettwa l-fidi tagħna għax hemm nitħassru u ninxfu. Amen. Milux fuq ix-xogħol kelli atmosfera veru kera. Atmosfera kienet tqila. Li kulħadd beda jgerger, kulħadd beda jidaj, kien momenti ta' dlam. U tista' tara bħala Kristjan il-mulej tagħna d-don li naraw fl-ispiritwal. Kollha kemm aħna ma niskużi. Amen. Però ma ħallejtx dik is-sitwazzjoni titlifni. Għax anke jien kont se nittieħed minnha. Imma bdejt infaħħar il-mulej. What a beautiful name it is. The name of Jesus. U tara l-atmosfera tiklirja bil-mod. You see it. Tara. Bil-ferħ u t-tifħir. Mux fidwejjaq.
Tħallix il-ħaddieħor jagħmillek idwejjaq. Faħħar lil Alla għax dak li għandek int m'għandux hu u dak li għandek int u ikbar minn dak li għandu hu. Din għandi bżonn anke jien id-downloadja, toqgħodux tinkwitaw. I'm not the perfect one. We are being changed from glory to glory. Hallelujah. Ma xi ħaġa li esperjenzajta. U qed nopexir nitkellem fuqha u naqsama magħkom, illa li xi ħaġa li esperjenzajta. Xi ħaġa li lili tatni kuraġġ, xi ħaġa li lili neħħit li d-batijiet li kont qed inħoss. Flok bdejt nifoka fuq id-batijiet li qed ngħaddi minnhom, bdejt nifoka fuq Alla kif ħanfaħru, kif ħankun iżjed intimu miegħu mingħajr ma nħares lejn id-batija. U d-batija tiegħek tara sew. Glorja għal Ġesu. Halleluja. Halleluja, grazzi Ġesu. Halleluja. Troddu ħajr dejjem u ta' kollox lil Alla l-Missier f'isem Ġesu Kristu. Halleluja. Għax huwa l-unika isem li nistgħu nidħlu quddiem Alla l-Missier. Amen. U għalhekk nifirħu għax nistgħu nidħlu bih quddiem Alla l-Missier. Kif għadna lil Iżrael Alla sejħilhom biex irodulu ħajr, biex jagħtuh glorja. Meta gergru mietu minnhom fid-deżert. Meta gergru mietu minnhom fid-deżert. L-ewwel Tessalonkin 5 vers 18. L-ewwel Tessalonkin 5 vers 15. Roddu ħajr f'kollox, qed jerġa' jgħidilna. Għax din hi r-rieda tal-Alla fi Kristu għalikom. Knisja, jien magħkom. Roddu ħajr lill-Alla dejjem u f'kollox. Alla inġibet lej David bil-mod kif David kien ġipruħu qudiem il-mulej. David huwa re li għadda minn battalji kbar fil-ħajja tiegħu, però David ara fis-sigriet u seraq qalb Alla. Naraw is-salmi. Jekk inti tiffoka fuq is-salmi, is-salmi huma veru sbieħ ta' min jaqrom, ta' min jixtarrom. L-aħħar wieħed jgħid u dak kollu li jieħu nnifs ifaħħar lill-mulej għax din hija r-rieda tal-Alla. Meta inti qed tfaħħar il-mulej, inti qed tgħidlu grazzi tal-li għamiltni. Kemm hawn minnkom li għandkom it-tfal? Jekk it-tifel tiegħek gerger, tgħidu għandek tant affarijiet, jew it-tifla tiegħek tgħidu għandek tant affarijiet. Għaliex? Għax ix-xitan dejjem daħaq bil-bniedem hekk. Il-leva hekk daħaq biha wkoll. Kellha ġnien sħiħ. Flok faħret il-mulej għal dak li kellha, ridet dak li ma kellix u tilfet spiċċat kollox. Spiċċat tilfet kollox u hekk jiġrinna aħna. Hekk jiġrinna aħna nitilfu kollox. Amen. Naraw li Ġesu Kristu. Ġesu għadda minn persekuzzjonijiet, rridu jitfgħu għall-isfel, rridu jiqtluh, għavolja ma kienx żmien. Imma dejjem offra lilu nnifsu bħala sagrifiċċju ħajju qaddis li joġob lill-Alla u bekk sar l-awtur tas-salvazzjoni tagħna. Għax f'kollox u kullimkien kien irod ħajr lill-Alla. Qabel il-miraklu ta' Lazzru qed niftakar issa, grazzi mulej, grazzi Missier li inti dejjem tismani. Qatt ma kellu dubju fuq il-Missier, qatt ma ħalla iċ-ċirkustanzi idawruh jew idawrulu qalbu. Kellu bżonn l-Ispirtu Santu li aħna għandna llum. Qiegħed magħna. L-Ispirtu Santu huwa persuna li jikkonfortana, li tina s-saħħa, li tina l-qawwa, li jimlina bil-kuraġġ, halleluja, biex jinfaħru lil dak li għamilna. Tifħir lil mulej kontinwu. Amen.
Lut kapitlu 5, vers 7 sa 8. Din veru toġobni din l-iskrittura. Lut kapitlu 5, vers 7. Qegħdin dejjem nitkellmu fuq it-tifħir. Qegħdin dejjem nitkellmu fuq it-tifħir u roddu ħajr lil Alla. U li fil-jiem tal-ġisem tiegħu meta offra talb u tħannin, bajjat qawwi u dmuħ lil dak li seta' jsalvah mill-mewt, kien mismuħ minħabba t-tieba tiegħu. It-tieba tiegħu kienet tifħir għal Alla. It-tieba tiegħu li żamm tajjeb żamm li jagħmel it-tajjeb minn dak il-persekuzzjoni kollha baqa' jfaħħar lil Alla billi jagħmel it-tajjeb sa fuq is-salib. Baqa' jfaħħar lil Alla. Għalkemm kien iben tgħallem ubbidjenza minn dawk il-ħwejjeġ li bata. Tgħallem l-ubbidjenza minn dawk il-ħwejjeġ li bata. Imma xorta baqa' ubbidjenti lejn Alla. Amen. U xorta baqa' jfaħħar lil Alla sal-aħħar. Halleluja. U bat jiqpa' żejjer u jgħid f'Lut kapitlu 6, vers 1, għalhekk inħallu l-ewwel tagħlim fuq Kristu u ngħaddu għal perfezzjoni bla ma nerġgħu inqiegħdu l-pedament tal-indiema mill-emejjel mejta, it-gergir, l-indiema mill-emejjel mejta u l-fidi falla. Jekk ma nfaħrux lil Alla kuljum b'dak kollu li nagħmlu ngħidu u ngħaddu minnu, qed imorru għall-emejjel mejta. U m'għandniex fidi falla. Amen. Qed imorru għall-emejjel mejta u m'għandniex fidi falla. Halleluja. Grazzi mulej. David araf dan sewwa. Għaliex David Salm 34 vers 1 ħafna minna jafuh dan is-salm jibda hekk: imbierek il-mulej f'kull żmien. It-tifħir tiegħu ikun dejjem fuq fommi. Ruħi tfaħħar tiftaħar bil-mulej, il-fajrin jisimgħu b'dan u jifirħu. Mela meta jaraw lilek tfaħħar lil-mulej, b'dak li tagħmel, b'dak li tajt, kif taġixxi, x'għamel miegħek il-mulej. Jisimgħu il-fajrin u jifirħu. Alleluja, għax jafu li inti għandek xi ħaġa li mhux bħal tagħhom. Darba minnhom itqajt ma' xi ħadd u bdew jitkellmu bejniethom u taf kif jagħmlu meta ma jemmnux u intu. Jena waħed qallu taf x'inhi dawn in-nies. Qallu dawn in-nies dejjem ferħanin. Qallu dawn in-nies dejjem bitbissima fuq fomhom. Għaliex? As the joy of the Lord is my strength. U inti kif tuħu pjaċir? Billi xi ħadd ifaħrek. Għala meta qed infaħru lil-mulej, qed itina s-saħħa, halleluja. Amen. The joy of the Lord is my strength. Mela meta qed nagħmlu lil Alla l-missier ferħan, aħna mimlijin bis-saħħa, bil-barkiet, halleluja, u jkompli jrox fuqna dak li du għandu lesta lina u min jafal kemm warajna. Amen. Bit-tifħir tiġbed l-attenzjoni tal-Alla f'kull sitwazzjoni. Jien nisimgħu għax ifaħħarni. Tantu hekk David tant kien ifaħħar l-Alla li Kristu ħareġ minn ġembu. Tant kien ifaħħar l-Alla li Kristu ħareġ minn ġembu. Amen. Għax mill-linja tiegħu ġifieri, mill-linja ta' David.
Għaliex għax kien jaf li se joħloq persuna wara għal-palla tfaħru f'kull żmien. U Kristu kien il-Messija li ħareġ minn David, minn bin David. Amen, minn linja ta' David. U ħalaq bniedem bħal David qalbu għal-mulej li jfaħru f'kull żmien. Issa David nafu li għadda minn kull persekuzzjoni, speċjalment minn Sawl, mit-tfal tiegħu stess. Amen. Immaraf minu il-mulej. Jekk taraw is-salmi tiegħu, Salm 18 pereżempju, il-mulej u l-blata tiegħi. Naraw flimkien. Kien ifaħħar il-mulej b'dal-mod, inħobbok u mulejja. Inti l-qawwa tiegħi probabbli kien għaddej minn xi ħaġa li hu kien dajjef fiha. Inti l-qawwa tiegħi. Amen. Mulej u l-blata tiegħi u l-fortizza tiegħi u l-ħellies tiegħi, Alla tiegħi, il-blata tiegħi li fih nistken, it-tarka tiegħi, il-qarn tas-salvazzjoni tiegħi u t-torri qoli tiegħi. Insejjaħ il-mulej li jistħoqlu jkun infaħħar, hekk inkun meħlus mill-edewwa tiegħi. Mela bit-tifħir lejn il-mulej, mhux bil-krip lejn il-mulej, bit-tifħir lejn il-mulej. Inkun meħlus mill-edewwa tiegħi, inkun meħlus mill-persekuzzjoni, inkun meħlus mill-mart, dak huwa l-għadu tiegħek. Inkun meħlus minn konflitti fil-familja għax qed infaħħar l-Alla kontinwament, qed nagħtih tifħir, alleluja. L-importanza ta' tifħir f'kull sitwazzjoni. Naraw hawnhekk li f'kull sitwazzjoni tal-ħajja m'għandniex immorru lura fid-dubju għax jekk ma nfaħrux l-Alla ngħidu Alla ħalliena. Il-mument li ngħidu hekk inkunu qegħdin inwaqqgħu il-kelma tiegħu fejn tgħid jien qatt ma nitilqek u qatt ma ninsik. Qatt tgħiduha. Il-mulej nesini huwa hija xi ħaġa li l-mulej jiddispjaċih ħafna. Kif ħanitilqu? Għamiltlu weda bħal dik li qatt ma nitilqek u qatt ma ninsik. Kif ħanitilqu? Dak il-ħin niftakar kelli nindem. Għax tant kienet qawwija li ngħidu Alla nsini, Alla ħallini, tant kienet qawwija li laqtit li qalbi. Għax fil-passat għedta. Amen. Imma qatt ma jħallina. Ġesu, Lut kapitlu 13, vers 5. Ħalli naraw dawn il-wedit tal-mulej biex meta tirċivuhom li naf li jintom jaf kemm il-darba smajtuhom, ma qed nagħmlu refreshment ta' dak li smajna u li forsi hawn min qatt ma semaħħa lanqas. Amen. Lut kapitlu 13, vers 15. Jekk inti taħseb li xi darba l-mulej telqek, għajt le, qisu li ħajjitkom tkun bla reba u tkunu kuntenti b'dak li għandkom, għax hu qal ma nħallik qatt u lanqas nitilqek. Il-mulej u fidil u l-mulej infaħruh għall-fedeltà tiegħu. Amen. Ħaġa oħra wkoll li tagħmlilna in-nuqqas ta' tifħir iġġalna ninxfu. Ejja naraw parabola li qalilna Ġesu. Parabola li qalilna Ġesu f'Mattew kapitlu 13 minn vers 20 sa 23. Għalhekk huwa tajjeb li meta niġu il-fellowship huwa tajjeb ħafna anke jekk kun għajjien. Jaf kemm darba issa llum qegħdin nesperjenzati u grazzi għat-tim kollu li jagħti qima u li jiġi biħġaru u veru għandhom qalbu mal-mulej, mhumiex hawn b'kombinazzjoni għax kollha jħobbu l-mulej u kollha jridu jfaħru l-mulej b'dak li Alla tom.
Amen. Entom ċabċipa. Halleluja. Għax jixir ilhom. Għax huma qegħdin imexxukom għal dak il-post fejn in-nies maħtufa jiġu meħlusa, fejn il-ktajjen tagħkom jiġu maqtugħajn, fejn it-toqol tal-qalb tagħkom qed jiġi molli l fuq. Għaliex għax fit-tifħir Alla jgħammar. Matteo kapitlu 13, vers 20 sa 23. Iżda dak li nżera fl-art bil-blat u dak li jisma' l-kelma u bil-ferħ mill-ewwel jilqaħħa. Kemm naraw hawnhekk? Kemm rajna matul iż-żminijiet? Jiġu nies jilqgħuha bil-ferħ, xi pjaċir. Imma m'għandux eruq fih innifsu u jżomm għal ftit għax meta jinqala l-għali jew il-persekuzzjoni minħabba l-kelma jitfixkel malajr. Bdejna fit-tieni Timotju kapitlu 3 minn vers 1 fejn jgħid illi fl-aħħar ta' żminijiet jiġu żminijiet imwera. Dik il-kelma imwera ma spjegajtix, skużawni, tfisser ħaniprova nfittixa imwera. Ġesu. Grazzi mulej. Żmien jibes, żmien tfisser żmien impossibbli li nġorru. Impossibbli li naffrontaw. Perikolużi. Ibsin, mimlijin, problemi. U tfisser ukoll żmien feroċi. Żminijiet li anka Ġesu għalinna li l-mart ser jiżdied. Żminijiet ta' traċedji qed narawhom jiżdiedu u mwiet kuljum. It is hard to bear. U meta jinqalgħu dawn l-affarijiet madwarhom dawn in-nies jaqtaw mit-tifħir lejn Alla. Għanedilkom x'ħassejt il-mulej jgħid bl-akbar responsabilità. Il-mulej ħassejtu jgħidli, ibni, jekk int ma tfaħħarnix, int tinxef u tmut għax jien nammar fit-tifħir tal-poplu tiegħi u hekk hu. Jekk jien ma nfaħrux lill-mulej, m'hemm ħadd jammar hemm, waħdi qiegħed fiha s-sitwazzjoni, waħedha tiġi u aħna ninxfu. Għax m'għandniex dik l-intimità mal-mulej. Maħniex insiru nafuh. Il-mulej issir tafu billi tfaħru u tollih u tih glorja minn filgħodu sa filgħaxija. Kien hawn xi ħadd hawnhekk veru għallimni proċedura sabiħa kif tinżel minn ġo s-sodda tfaħħar lill-mulej. L-ewwel nifs li tieħu tfaħħar lill-mulej. Amazing. Amazing. Amen. Mela nies tal-mulej, aħwa, qaddisin, faħru lill-mulej dejjem u kullimkien għax din hija rrida tal-Alla likom. U tajjeb, dejjem. Amen. Naraw ukoll Rumani kapitlu 1 minn vers 18 sa 21. Ħanaraw kif qed jinxfu n-nies, kif qegħdin jinxfu u kif nistgħu ninxfu aħna Alla ħarsqat. Il-mulej jibedna minn dan. Rumani kapitlu 1 minn vers 18 sa 21. Għax il-għadab ta' Alla jidher mis-sema kontra kull ħażen u deni tal-bnedmin li jżommu s-sewwa f'deni. Għax dak li jista' jkun mara f'falla jidher fihom, għax Alla urijulhom. Li hu tajjeb, li hu ħanin, li hu grazzjuż, li bat il-libnu Ġesu Kristu. Għax il-ħwejjeġ li ma jidrux tiegħu is-seta eterna tiegħu u d-divinità billi kienu sa mill-bidu tal-ħolqien tad-dinja magħrufin mill-ħwejjeġ li saru jidru ċari,
għalhekk m'għandhomx skuża. Għaliex meta għarfu l-Alla ma glorifikawx, ma tawx qima, ma onorawx kif suppost janorawh. Bħala Alla u lanqas ma raddew ħajr, Thanksgiving. Grazzi mulej li qom dal-għodu, fokku f'xi dwejjaq sejra xogħol. Thank you, Lord, for this beautiful day. Anke jekk ix-xita, it doesn't affect me. My joy does not come from anything. My joy comes from the Lord. Hallelujah. My joy comes from the Lord. It doesn't come from my wife. It does not come from my children. She is the joy of my life. Thank you. Hija xi ħaġa li tallimt minnha ħafna li qatt ma nismagħha tgerger. Qatt ma smajta tgerger fi żmien 6 snin, 7 snin. Qatt ma smajta tgerger. Kien hemm żmien fejn jien gergert. Fejn jien kont isni l-ħaġeb. Malila qatt ma smajta tgerger. Grazzi mulej li tallimni kuljum. Kuljum tallimni. Kuljum anke l-mod il-qalb tagħha lejn il-mulej. Amen. U din għatta fuq television ukoll li mulej tini mara li tħobbok aktar minn tħobb lili. U intom li intom waħedkom kunu waqlin. Amen. Le, fizikalment. Fizikalment. Sibu bniedem li jħobb il-mulej aktar minn li jħobb lilek. Il-għaliex biex jagħmellek xi ħaġa l-ewwel irid jagħmilha lill-mulej. U titmur il-biża tal-mulej minn fuq l-ewwel. U mbagħad jagħmilha lilek. Amen. Halleluja. Grazzi Ġesu. Din ktibta bl-Ingliż għaliex ħassejta bl-Ingliż dak il-ħin. Beloved Church, beloved saints, keep this in mind. When we praise God for who He is in any situation, our roots in Him grow deeper and deeper. And it is there when we bear fruit, He is worthy to be praised forever and ever. If you want to grow up in relationship with God, praise Him in every situation of life. He is always good. Aħwa fil-mulej, żommu din f'moħħkom. Li meta aħna nfaħru lill-Alla għal dak li hu mhux jista' jagħmel dak li hu. Li hu diġà tajjeb, nafu li diġà tajjeb. U tajjeb, wisq tajjeb magħna. Ir-roots tagħna, l-eruq tagħna jinżlu iżjed fil-fond. Tħallux ir-roots tagħkom, l-eruq tagħkom jinżlu sal-blat. Imma meta taduraw lill-mulej, mhux teqgħdu tadurawh. Anke fid-dar jien isni jiblaħ. Isni jiblaħ mal-mulej sirt. Ngħid possibbli wara ġurnata xogħol bħal dik, kollox ninsa iva. Kollox ninsa. Kollox. Għax inkun naf x'għamilt matul il-ġurnata. Għax tant il-preżenza tal-mulej nidħol fiha, tant nieħu pjaċir infaħru, anke b'diska waħda jew inkun għajjin u ħanorqod. Tant nieħu pjaċir infaħru li t-toqol tal-ġurnata nħossu it's a brand new day tomorrow. Hemm dik id-diska li tgħid I will bless the Lord till the evening comes. I will bless Him till the evening comes. Għaxu tajjeb. Amen. Without praising Him, loving on Him, keeping Him in our hearts every day, we can never do any good works. All we do without Him is dead works. If we don't praise Him of who He is, we will never have faith in Him. Jekk aħna nfaħruh, jekk aħna ma nfaħruhx għal dak li hu, qatt ma tista' tikber il-fidi tagħna fih. Qatt ma tista' tikber il-fidi tagħna. Għax hekk hemm xi ħaġa li aħna maħniex naraw ma qed nirringrazzjaw għaliha.
Hemm qed tikber il-fidi. Hemm qed tikber il-fidi meta nfaħruh minn dak li maħniex naraw. Amen. Il-mulej fit-tifħir jatina l-kuraġġ, jatina l-qawwa u jatina l-grazzja li għandna bżonn. Fit-tifħir. Għax jaf li qed tfaħru, għax taf, għax inti ġo fik taf li jekk ħatfaħru, ħatonoraħ, ħajħu pjaċir bik. Amen. Nsemmi xi ħaġa forsi ġa semmejta. Sena ilu tlift il-mami u kont ħafna close tagħha. U tlabt il-mulej, minn dejjem kont hu pjaċir nfaħru l-mulej, u f'din is-sitwazzjoni l-mulej għamel miraklu kbir, għax qed mhux ħanoħroġ, fis-sens ġo qalbi qed kif ħanaddi biha di, kif ħanaddi biha di. Wara xi ftit ġimgħat li kienet ma tiflaħx, ċemplu li mill-isptar kont qiegħed fil-van, kont qiegħed ix-xogħol u qalu li ejja malaj għax il-mami. Waqt li għaddej bil-van flok indannajt. Dejt infaħħar il-mulej. Amazing. Il-bidla li kien hemm minn meta dħalt ġo l-van sakemm dħalt l-isptar, amazing kienet. Amazing. Meta tfaħħar il-mulej, dak li kollok quddiemek taraħ daqshekk. Meta tolli l-mulej. David kellu ġgant quddiemu u qal jiena niġi f'isem il-mulej. Il-fatt li onoraħ jiena niġi f'isem il-mulej diġà ġabu fix-xejn għax qallu il-mulej Alla tiegħi u ikbar minnek. Anke jekk minix naraħ. Għax jekk inti tolli l-problema qed tagħmel il-problema akbar minn Alla. Li Alla ma jistax isolvilek din il-problema. Imma jekk inti tollih fil-problema, qed tagħmel lil Alla minn fuq. Bil-bidu, kif qed taraħ inti ovvjament, għax aħna nirċievu bil-fidi. U mingħajr fidi ma nistgħux noġbuh tgħidilna l-kelma taħt il-grazzja. Mingħajr fidi ma nistgħux noġbuh. Allora meta nersqu lejh fit-tifħir, tkun xi tkun iċ-ċirkustanza anke jekk ma jbiddilniex, xorta nfaħrek mulej, għax naf li din hija għall-benefiċċju tiegħi l-ewwel wieħed. Xorta nfaħrek mulej, naraw li il-futur ta' David sploda l-fuq meta hu qatel il-ġgant Gulija, meta kellu problema daqsix qudiemu. U l-mulej għalinna li dak kollu li jiġri huwa għat-tajjeb tagħkom. Tantu hekk li 15 wara, meta mietet il-mami, kont jataw fuq qed nippriedka b'messaġġ ieħor. Għax il-mulej iħobb lil min ifaħħru, mhux għax l-oħrajn ma jħobbhomx. Imma ta' trattaħ il-qalb tiegħek li tfaħħru anke jekk il-gedmum jagħtek. Ta' trattaħ lek. Amen. Anke jekk intajjien. Anke jekk il-fatt li anke bniedem ikun marit u jfaħru. Nindunaw li jinqataw il-ktajjen tiegħu x'inhi s-sitwazzjoni. Iqpa emmen, iqpa kun deċiż li inti xiġri mulej jinsen ħares lejk, jinsen faħrek, jinser natik glorja. Amen. Għax int Alla tajjeb. Amen. Atti kapitlu 16 vers 23. Ma rridx inżomkom ħafna għax naf li kulħadd ġej mix-xogħol, forsi, mallum kienet public holiday. U ma qed nagħmlu pjaċir magħkom issa, grazzi mulej. Għax issa għaduli dawk il-goosebumps li kelli. Xi rajtkom qudiemi qed, Jesus help me. Atti kapitlu 16 minn vers 23. Ma naraw li hemm persekuzzjoni kbira. Fil-Knisja, l-ewwel Knisja. Hemm persekuzzjoni kbira u
min ikun bħala skjaf u biss ikun jaf xi toħoss. Amen. Il-kelma tgħidilna Atti 16 minn vers 23 sa 26. U l-ġema tan-nies qamet flimkien għalihom u l-maġistrat ċartulhom il-bisom u ordnawlhom li jsawtuhom. U wara li tawhom ħafna daqqiet. Tefgħuhom il-ħabs u qabdu l-karzier biex jassilhom tajjeb. Immaġinak inti mixħod fl-art, bla saħħa, daqqiet, mitluq, f'ċella ma tarax dawl, ħmieġ, ġrieden, li trid semmi. Dak iż-żmien ma kellhomx human rights, ktajjen, magħluqin, qed iweġġawhom marbutin. Dak wara li qabduh jagħmel dan tafagħhom il-ħabs ta' ġewwa u rabtilhom saqajhom fil-qjud. U Pawlu u Sillas, Pawl, għadek hemm? Għadek tħosslu ġi ħojmu ġi ħandi. Ma kemm lajna bis-sieq. Irranġana, xamlinna l-ħoġ tfarretta għandek qed nara ftit. Fidlam. Hekk qalu. U f'nofs il-lejl, the darkest hour, in the darkest hour. Iprova maġina l-ar ħaġa tista' tiġrilek. In the darkest hour, fidlam. In the darkest hour, x'jista' jiġrilek? X'taħseb li jista' jiġrilek? Kapaċi tfaħħar il-mulej bħal mamlu daw? Jista' jkun li qatt naslu għal dan. Forsi llum qed jippreparana bi ftit. Jalla ma naslux. Ħalli ma nkun qed niddikjara xejn. Le f'isem Ġesu Kristu aħna nitilgħu il fuq m'aħniex niżlin nisfel. Imma jekk hemm bżonn li jien ngħaddi minnha, ħanejta fuqi, għall glorja t'Alla lest li ngħaddi minnha. Amen. U f'nofs il-lejl Pawlu u Sillas talbu u kantaw tifħir lill-Alla u l-ħabsin semawhom. Dan il-fqajjar sejjaħ il-mulej u semaw u minn kull deni ħelsu. Amen. U f'daqqa waħda saret teżżiża kbira tal-art. Għaliex? Għax Alla tant eċita ruħu li ċċaqla minn fuq it-tronu għal dawk it-tnejn qed isejħuli, qed jgħiduli anke fl-ar pożizzjoni tagħhom. Halleluja, u l-ktajjen li kienu qegħdin jorbtuhom inqataw u tkissrulhom, halleluja. Kull katina li għandek marbuta u li qed iżommok illum, jekk inti għandek xi dnub li ma tistax teħles minnu, anka waqt li jekk qed tagħmlu faħħal lill-Alla ħalli tinqata dik il-katina in your darkest hour, f'dik l-ar pożizzjoni li inti qiegħed bħalissa. Faħħar lill-Alla, ibda billi jgħidlu grazzi Ġesu, m'hemmx għalfejn tagħmel elenku, imma kun grat ta' dak li diġà għandek u ta' dak li ser tara bil-fidi. Kun grat, halleluja, għatih qima għax hu tajjeb dejjem, halleluja. Glorja lil Ġesu. Tuħi waħd ikbar il-mulej, halleluja, ħalli jeżżes dan il-post, halleluja. Ġbar ftit skritturi biex intikom daqsxejn kuraġġ iktar ħalli għal xiex għandna nfaħru lil-mulej. Iżajija 46 minn vers 9 sa 10. Ħanaqraħilkom ma tkunx għalfejn tmorru hemm, jekk tridu iktbuha. Iżajija 46 9-10. Ftakru fil-ħwejjeġ ta' żmien ilu. Għax jien Alla u m'hemmx ieħor għajri, jien Alla u ma hemm ieħor bħali. Nara fit-tmiem mill-bidu għafda fih u minn żmien ħwejjeġ li ma sarux
u ngħid femti tiqpa u nagħmel dak li joġobni. Halleluja. Meta tfaħru qed jagħmel dak li joġbu fil-ħajja tiegħek. Amen. Meta inti foka aktar fuq il-problema li għandek u mhux fuq Alla, permezz ta' tifħir inti tkun qiegħed tgħid lil Alla issa nsolviha jien. Għax qed tgħid li Alla giddieb, mhux veru qiegħed miegħek fil-problema. Mhux veru li hu ikbar. Qed tgħidlu hekk, qed tgħidlu hekk. Tgħidlu jien ħansolviha, ersaq li min-nofs. Jien nifhem iktar minnek. Can you? Il-biki ta' Ġeremija, Lamentations, 3 minn 22 sa 23. U li bil-grazzja tal-mulej li aħna ma ntemmejniex għal kollox, żommu f'moħħkom di. Għax il-ħniniet tiegħu ma joqsu qatt. 23 jiġġeddu kull filgħodu, kbira il-fedeltà tiegħek o mulej. Lut kapitlu 13 vers 5. Qisu li ħajjitkom tkun bla reba u tkunu kuntenti b'dak li għandkom għax hu qal ma nħallik qatt u lanqas nitilqek. Qegħdin taraw il-wedijiet talla ma jmorrux lura, faħru ħdejjem u kull imkien. Iżajija 34 vers 2. 43. Meta tgħaddi mill-ilmijiet jien inkun miegħek u fix-xmajjar ma jarqukx. Meta tgħaddi min-nar ma tinħaraqx, laqqas il-fjammi ma taħarqek. Naraw din fil-istorja ta' Daniel. Faħru l-mulej anka fin-nar. Waqt it-tifħir in-nar beda jinfetaħ minn ġofihom, minn magħhom. Beda jżulilhom in-nar. Laqqas il-fjamma ma leħqithom, tistgħu timmaġinaw dik il-fjamma ma nafx kemm mill-elf kienet taħraq. Qegħdin ġo fiha qed ifaħru l-mulej, mu qed iħossu xejn għaliex għax qallhom meta tgħaddu min-nar, Alla huwa fidil u jibqa' jżomm kemmtu faħruh anka meta inti ma tifhimx dak li qed tgħaddi minnu. Faħru għax hu tajjeb. Mulej, mhux qed nifhem, imma tini s-saħħa, ħaniqpa fik, niqpa nfaħrek, niqpa nadurak, niqpa nistmak tal-li int, għax int tista' kollox, m'hemm ħadd bħalek, ħadd ma jista' jkun bħalek mulej qaddis. Halleluja missier. Kun infaħħar ismek. Alla jisma' kull talba li aħna nagħmlu. Salmi 34:15. Għajnejn il-mulej huma fuq il-ġusti permezz ta' Kristu aħna ħadna l-ġustizzja talla. Halleluja, aħna l-ġusti fi Kristu. U jisma' kull talba mulej għajni. Halleluja, help me Lord. Dik kull ma jrid il-mulej, help me Lord. Dik kull ma jrid u jisimak. U id-neħ miftuħa l-lajta tagħhom. Vers 17, il-ġusti jajtu u ma taqax fuq widnej torox, imma il-mulej jismaħħom u jaħlisom u midwejjaq tagħhom. Halleluja, kollha jaħlisom. Min huwa l-ġust? Aħna fi Kristu. Alla mhuwiex raġel biex jikdeb. Numri kapitlu 23 vers 17. Alla mhuwiex raġel biex jikdeb. Jew bin il-bniedem biex jindem, jaqgħu jgħid u ma jagħmilx. Tafu li se jagħmilha, faħruh għax ħajagħmilha żgur. Halleluja! Grazzi Ġesu. Il-konfidenza tagħna għandha tkun fih. Amen. Halleluja. Glorja lilek mulej. U mbagħad hemm Rumani minn 8 sa 28, 29. Inżommu f'moħħna wkoll li dan li għaddej minnu huwa temporanju ma dak li għad niksbu. It-tieni Korintin vers 4 sa 17. It-tieni Korintin kapitlu 4, 17. Pawlu jgħidlek biex jinkoraġġina. Għax it-taħbit żgħir tagħna li hu għal-ħin wieħed. Iħejjinna b'kobor bla qis, tabija ta' glorja eterna. Halleluja, revelazzjoni
22 u nagħlaq bdi. Ħalli nfaħru l-mulej fl-imkien. Urini xmara safja, vers 1, ta' ilma ta' kristall, ħajja, ċar daqs il-kristall, ħirġa, mitron, talla u tal-ħaruf. F'nofs il-misraħ tal-belt u fuq kull naħa ta' xmara kien hemm is-siġra tal-ħajja li kienet tagħmel tnax il-frotta. Halleluja, grazzi mulej. Tistgħu timmaġinawkom f'dan il-post? Ħadd titilfu għal uġġett wieħed? Faħru l-mulej. Halleluja. Grazzi mulej qadis. Grazzi mulej. Missier ikun infaħħar ismek. Halleluja. U aħna bħala nies tal-mulej. Għaw xi ħadd illum li huwa ġdid tal-ewwel darba? U qatt ma tajt ħajtek il-mulej? Għaw xi ħadd walla jdeh mela nfaħru l-mulej f'din id-diska. Brother ek jogħġbok. Thank you Jesus. Faħru l-mulej anke jekk ma tifhmux. Din id-diska tibda bħala l-ismijiet talla, Ġehovah Ġajra, Alla li jipprovdi, Alla li hu. Ma nafx jekk nistgħux nixgħallu l-projector. Okay, qed jgħidu li le. Jekk xi ħadd għandu bżonn it-talb, you're more than welcome biex tiġi nitolbu miegħek. Faħru lil-mulej. Ħanitolbu l-Ispiritu Santu biex jiġi fuqna. Ħalli jtina s-saħħa, jtina l-qawwa. Għax hu l-mulej għal dejjem ma jitbiddilx. Halleluja. Irridu nisimgħu Spiritu Santu. Qaddis Alla ta' Iżrael. Bħalma nżilt f'Pentekoste. Bħalma nżilt f'Pentekoste. Ejja mlina. Ħalli nkunu nies ta' tifħir u glorja ta' ismek il-qaddis. Halleluja! Ejja Spiritu Santu, umlina bil-glorja tiegħek. Iftila bro. Itolbu, halleluja, Spiritu Santu biex jinżel fuqkom u jimlina il-koll. Ġesu! Alla tal-glorja u ta' qawwa. Salvatur li tħobbna. Irridu nisimgħuk, irridu nħossuk f'nofsa. Irridu minnek. Qaddis Alla ta' Iżrael. Bħalma nżilt f'Pentekoste. Imlina bik. Imlina bik. Ħankunu għat-tifħir glorja ta' ismek mulej. Halleluja! Grazzi Ġesu. Descende Spiritu de Dios. Faħru għall-Spiritu Santu kemm hu kbir. Grazzi Ġesu. Grazzi Ġesu. Come, Holy Spirit, fall upon us and fill us with your glory, Lord. Grazzi Ġesu. Hallelujah. The Spirit of the Lord is here. There is joy in this place. Hallelujah. The strength, the joy of the Lord is my strength. Make him a joyful God tonight. And tell him to fill you up by his Spirit, by his grace. Hallelujah. Fall on us, Holy Spirit. We need you. We need you, Holy Spirit. Fall on us. Hallelujah. Fall on us, Holy Spirit. We need you. We love you, Holy Spirit, and hobbuk Spiritu Santu. Grazzi mulej li kont magħna biex tiftinna l-qalb tagħna ħalli nisimgħu l-leħen glorjus tiegħek. Imlina mulej.
Jesus, Lord. Halleluja. Grazzi Ġesu, mulej kun infaħħar l-isem tiegħek. Kun infaħħar l-isem tiegħek mulej.